serbut twil ta' nies u teatru mimli daqsbajda f'Toronto, il-Kanada, jistenna sabiex jara l-film Malti Hemm Dar il-Qala. Dan huwa l-ewwel film Malti tal-ġeneru ta' drama tal-waħx ta' din ix-xorta li pparteċipa f'festival prestiġjuż bl-isem tal-Festival tal-Films tal-Unjoni Ewropea f'Toronto. Din kienet il-15 l-edizzjoni u r-raba' sena li pajjiżna ipparteċipa f'dan il-festival li sar f'Novembru li għadda. B'kollox intwerew ma' 28 film minn pajjiżi Ewropej ġewwa The Royal Theatre li jinsab fil-qalba ta' Toronto. Dan l-istazzjon iltaqa' ma' wieħed mill-aktar diretturi u produttur rinomat tal-films f'pajjiżna, Mark Doneo, li kiteb id-derieġa u produċa dan il-film, b'Lawrence Bontempo, Louise Doneo u Mark Doneo stess bħala l-atturi prinċipali. Għalija xi ħaġa taffaxxjonani ħafna li nżomm il-lingwa tiegħi tibqa' ddur sija fid-diaspora tagħna fejn hemm Maltin oħrajn barra, u sija f'postijiet fejn m'hemmx Maltin. Nuru mill-barranin il-kultura u l-lingwa tagħna wkoll li jiena kburi ħabbi ħafna biha. Doneo semma wkoll il-ħidma u l-għajnuna minn diversi entitajiet, bħall-Fond Malti tal-Films, il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kummissjoni Maltija tal-Films. Jekk qed tippreżenta xogħolok b'mod internazzjonali, trid turi ċertu professjonalità. Importanti dik, mingħajra sfortunatament kollox jibqa' jsir, il-ħajja tibqa' ddur. Però biex jintlaħaq ċertu livell bil-fors trid l-intervent finanzjarju. Il-film intlaqa' tajjeb minn fost dawk li rawh, inkluż diversi bosta Maltin Kanadiżi li jgħixu f'Toronto. Uħud minnhom saħansitra saqu u qabdu ajruplan minn żoni imbeda fil-Kanada, speċifikament biex jaraw dan il-film Malti. Il-Konslu Ġenerali ta' Malta għall-Kanada, Dr. Raymond Cherry, introduċa dan il-film lill-udjenza fejn sostna li din hija ċelebrazzjoni tal-kultura u l-arti Maltija, f'belt illi tisboq lill-Amerika fejn tidħol l-arti. Mill-kummenti tan-nies tara l-apprezzament l-ewwel ħaġa li l-Gvern Malti biex xi ħaġa bħal din issir, kif ukoll kumpanija bħal ta' Mark Doneo li produċiet film ta' dak il-kwalità u jimporta illi turih lid-diaspora tagħna. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela tenna li f'dawn l-aħħar snin l-industrija tal-films f'pajjiżna qed timraħ u l-livell u l-professjonalità li qed juru l-produtturi Maltin qed ħabbata bis-serjetà ma ta' barra. Abela tenna wkoll li għandna nkunu kreattivi fil-mod li bih nippreżentaw il-produzzjonijiet tagħna. Huwa awgura li l-film ta' sija u kwart ta' Mark Doneo ikompli jintlaqa b'mod tajjeb, hekk kif issa mistenni jintwera Vancouver, belt oħra kbira fil-Kanada. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.